Il-fundatur tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina li saftit ilu kien president ta' din l-Aqda infex f'attakk ieħor fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Dan wara l-Pulizija neħħit l-assa minn quddiem ir-residenza privata tiegħu fis-Siġġiewi. In-Nutar tal-Kurja għamel dan l-attakk fuq Facebook fejn ippubblika email li bat lill-Korp tal-Pulizija. Skont ħud deputat ewlieni tal-establishment Carol Aquilina qal li jrid protezzjoni għal familtu. Hawnhekk l-ex-President tal-Aqda Repubblika għall is-sigurtà tiegħu u ta' familtu ifu l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u uffiċjali oħrajn tal-Pulizija. F'din l-email kollha attakki fuq il-Korp tal-Pulizija, Robert Aquilina imbagħad qallhom li muster nexxielhom ikissruh u qallhom li ma jinsabux fuq in-naħa tas-sewwa. Din mhux l-ewwel darba li rappreżentant tal-Fondazzjoni Falcone f'Malta attakka lill-Kummissarju tal-Pulizija. Dan hekk kif Ġunju li għadda, Aquilina attakka lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà wara li martu waqqet l-akkużi fil-konfront tiegħu li kien se jitressaq mixli b'akkużi ta' vjolenza domestika.